Il-marka li l-President iħalli fuq il-pajjiż u l-poplu hija waħda reversibbli, stqar dan id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Tony Abela waqt li flimkien mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista żaru lill-President George Abela fil-Palazz ta' San Anton. Tony Abela stqar li huwa jinsab konvint li bl-enerġija tagħha Mari Louise Kolejro Preka wkoll ser tkun qed taqdi l-irwol tagħha b'mod mill-aqwa. Huwa faħar il-ħidma tal-President Abela b'mod partikolari fil-mod kif organizza l-istrina u avvenimenti meta l-Palazz Verdala u dak ta' San Anton infetħu għal pubbliku. Il-President George Abela saħaq li s-suċċess tal-President jitkejjel b'kemm jirnexxielu jgawdi rispett mill-poplu Malti u Awċi, kif ukoll b'kemm jirnexxielu jiġi paqda fid-diversità tal-opinjonijiet. Dan b'mod partikolari għal fatt li nġabru ma' 16 miljun euro għal Community Chest Fund. Il-President Abela ddeskriva lil Mari Louise Kolejro Preka bħala mara ta' kapaċità, enerġija u bruħ soċjali u awgurala għal din il-kariga. Intant il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef ippreżenta lill-President Abela brigal żgħir f'isem l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista.